Church Trails, a journey that will inspire you. Witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom mal-qudiesa tal-lum immexxija minn Patri Vince Mikallef, provinċjal tal-Ordni Dominikan f'Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom bil-kol. U miegħek ukoll. Nsellem li kulħadd ejjew li naqdu biex flimkien bħala komunità nfaħru lill-Alla u niltaqgħu ma' Ġesu propju fil-kelma tiegħu u anki fl-Ewkaristija, anki l-Ewkaristija li nagħmlu tax-xewqa. Nibdew din qudiesa billi narfu l-ħtiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa u umli Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox xafrinna dnubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej kun int li tmexxi l-qlub tagħna għax mingħajrek ma nistgħux noġbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-mulej għarrafni u jien sirt naf. Inti urejtni li mejjel tagħhom u jien bħal ħaruf ġuwejjed maħut għal qatla ma kontx naf li kienu qed inassu kontrija u jgħidu ħanoqtlu s-siġra bil-frott tagħha. Inqaċtuh mill-art tal-ħajjin u ismu ma jiftakruhx aktar. Int, mulej tal-eżerċti, imħallef ġust li tifli l-qalb u l-moħħ, ħallini nara l-vendetta tiegħek minnhom għaliex fidejk irħejt il-kawża tiegħi. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi, salvani minn kull min iħabbatni u eħlisni, li ma jaħtfunix bħal il-juni u qattawni, u ma nkunx hemm min jeħlisni. Flimkien, mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Għamel ħaq minni mulej skont is-sewwa tiegħi u skont it-tjubija li hemm fija. Ħajintemm il-ħażen tal-ħżiena u jitwettaq il-bniedem sewwa. Int li tarbel il-moħħ u l-qalb, int Alla ġust. Flimkien, mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. It-tarka tiegħi hu Alla li salvani l-minu qalbu safja.
Alla mħallef ġust, Alla li dejjem jitħallas mill-ħażen. Flimkien, mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċiera, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, meta xi wħud min-nies semgħu kliem Ġesu qalu tassew dan hu il-profeta. Oħrajn qalu dan hu l-Messija. Iżda xi wħud qalu mela l-Messija għandu jiġi mill-Galilija. Ma tajtx l-Iskrittura li l-Messija għandu jiġi minn nisel ta' David u minn Betlem ir-raħal minn fejn kien David. Hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih. Xi wħud minnhom riedu jaqduh, iżda ħadd ma mett idejh fuqu. L-għases reġgħu lura għand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u dawn qalulhom dan kif ma ġibtuhx magħkom. L-għases qalulhom ħadd qatt ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Qabżu l-Fariżej u qalulu intom ukoll tqarraqtu. Hemm xi ħadd mill-kapijiet u l-Fariżej li jemmen fih, imma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuhiex. Wieħed minnhom jismu Nikodemu dak li qabel kien mar għand Ġesu qabeż u qalilhom jew il-liġi tagħna tikkundanna lil xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel. Huma qalulu m'intix int ukoll mill-Galilija hux. Fittex fl-Iskrittura ħalli tara li ebda profeta ma jqum mill-Galilija. U wieħed telqu lejn darhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. F'dan il-Vanġelu ta' San Ġwan illum jippreżentanna żewġ gruppi li taw il-ġudizzju tagħhom fuq Ġesu. Xi wħud qalu li huwa l-Messija, il-profeta, oħrajn ma qablux għax qalu kif jista' jkun li profeta u l-Messija jiġi mill-Galilija. Iva, Ġesu kien il-Messija, il-mibgħut minn Alla, ġi biex jifdi lill-umanità. Kien ukoll profeta, l-ikbar profeta. Jekk insaqsu lilna nfusna x'inhu r-rwol tal-profeta, aħna mill-ewwel ngħidu l-profeta huwa dak li se jħabbar il-futur, vera. Imma mhuwiex biss dan ir-rwol tal-profeta. Il-profeta għandu żewġ rwols oħrajn li huma importanti. L-ewwel illi ixandar u jgħix is-sewwa, il-verità li huwa l-pjan ta' Alla. U t-tieni il-profeta mingħajr biża' bil-kuraġġ kollu bil-qawwa li jagħtih Alla huwa jissielet kontra l-ħażen. Jiġifieri kontra dak kollu li mhuwiex il-verità, li mhuwiex is-sewwa, li mhuwiex il-pjan ta' Alla, il-pjan tal-imħabba. U għalhekk il-profeta ġeneralment jispiċċa ħażin għax mhux kulħadd jiflaħ u jaċċetta is-sewwa. Kenna profeti fl-Antik Testament, kenna profeti fil-Ġdid Testament u l-ikbar profeta huwa Ġesu, il-profeta per eccellenza. Imma għandna profeti wkoll fil-ħajja tagħna, fi żminijietna.
Ma niddubitawx, per eżempju, illi Mother Teresa kienet profeta, il għaliex bis-sempliċità, bl-umiltà tagħha kienet tgħix x-xandar il-verità u kienet tissielet, tiġbed l-attenzjoni li dak li mhuwiex is-sewwa. San Oscar Romero fl-Amerika Latina, El Salvador, li isuh bħala il-profeta ta' żminijietna li ġġieled kontra l-ħażen. U min ma jgħidx li il-Papa Franġisku mhuwiex il-profeta wkoll ta' żminijietna li bla biża' ta' xejn jikkritika dak li huwa ħażin, il-gwerer, il-vjolenza, l-abbużi u tant affarijiet oħra. Imma il-gruppi kif għadna kienu maqsumin. Min aċċetta li dan huwa il-vera Messija, l-profeta, għax kienu qed jisimgħu xi ħaġa straordinarja ġejja minn Alla, imma kienu minn oħrajn illi ma aċċettawx. Kif jista' jkun wieħed ġej mill-Galilija ikun il-Messija. U hawn ta' min jirrifletti li meta aħna niġġudikaw il-persuna qabel ma nkunu nafuha, niġġudikaw il-grupp, niġġudikaw klassi, niġġudikaw razza. Aħna Malta, per eżempju, ngħidu dawk l-emigranti ġejjin minn dak il-pajjiż, ġejjin mill-pajjiż ieħor u ma naċċettawhomx. Mhux biss l-emigranti, aħna ma nistgħux ngħidu li jekk wieħed fil-ħajja ta' żwieġ żbalja allura l-miżżewġin kollha qegħdin fl-iżbal. Anki aħna s-saċerdoti stess, jekk wieħed jew tnejn żbaljaw, ma jistgħux jgħidu li s-saċerdoti kollha żbaljaw. Għalhekk iridu noqogħdu attenti kif niġġudikaw. Hekk iġġudikaw lil Ġesu. Ġej mill-Galilija mela ma jistax ikun il-Messija, ma jistax ikun profeta. Għalhekk huti dinja tal-ima tal-lum noqogħdu attenti, ma nistgħux niġġudikaw lil persuna qabel ma nkunu nafuha, qabel ma ngħixu magħha. Ma nħarsux lejn l-uċuħ imma kif għalilna Ġesu inħarsu lejn il-qalb tal-persuna. Ejjew issa nagħmlu flimkien it-talba tal-komunità Ħuti eżiż, aħna ġejna mibdijin bil-qawwa tad-dem ta' Kristu, il-ħaruf bla teba. Nofru lil Alla l-Missier dawn it-talbit tagħna fil-waqt li fi-spiritu ta' penitenza u indiema ngħidu flimkien ħen mulej għall-poplu tiegħek. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Għall-insara li għadhom jiġu persegwitati u diskriminati minħabba l-fidi tagħhom nitolbu. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Għal min jaqdi lis-soċjetà fil-ħidma politika bħala imħallef, maġistrat jew pulizija ħalli jifhem ir-responsabbiltà kbira tiegħu u biex isib il-kollaborazzjoni miċ-ċittadini nitolbu. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Għal-morda fl-isptarijiet u l-familjari tagħhom biex jintlew bil-faraġ tal-fidi nitolbu. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Għalina biex ma nibżawx nuru li aħna ta' Kristu billi nintrebħu mill-qawwa tal-verità tal-Evanġelu nitolbu. Ħen mulej għall-poplu tiegħek. Mument ta' sħita talb personali tagħna. Mulej Alla tagħna, inti il-ken qawwi tagħna, salvana u eħlisna minn kull tfixkil u mexxina fit-triq tal-ġustizzja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bis-slim l-offerti tagħna mulej u ġiel ir-rieda tagħna tibqa' r-rieda tiegħek u koni jekk ma tridx toqgħod għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajn il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewa xira ta' sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżan fina drawit ħżiena, terfanna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawit tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġeli u l-qaddisin fis-sema u flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddisa sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħajl ħobs, radlek il-ħajl qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jinto salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċogon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisof tagħna Charles, mal-Isof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostoli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bl-istess talba li tallimna minn Sidna Ġesu Kristu.
Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun jitrid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la daħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nitamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom is-siliem, nagħtikom is-siliem tiegħi. La tħares lejn drubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija jislimu l-għanda li intrid fiha inti li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf tagħna li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf tagħna li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf tagħna li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, ġisem tiegħek ma tkunx kundanna tagħna. Iżda ħniena tiegħek tkun ħnien ħarsin fiha tal-għolla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenji naħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina il-grazzja mulej li s-sagramenti tiegħek inatfuna u li bil-ħidma tagħhom fina insiru noġbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' konnox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Dunkarm fl-innu Malti talab għal 5 doni. Talab għad-den, talab għal-ħnina, għas-saħħa, għall-laqda u slim. Fir-raba riflessjoni tiegħi f'dan ir-randan nixtieq li nieqfu naħsbu ftit fuq id-don ta' laqda. Laqda hija l-armonija ta' bejnietna. Laqda ġejja mill-fatt li aħna nistmaw il xulxin u niddeċidu li naħdmu flimkien, niġbdu ħabel wieħed. Laqda hija s-saħħa ta' kull wieħed waħda minna. Illum nitolbu għad-don ta' laqda fil-familja, laqda fil-parroċċi tagħna, laqda fil-knisja imqazza, imma laqda wkoll fl-istat tagħna li din is-sena qiegħed jiċċelebra 60 sena ta' indipendenza, 50 sena ta' Repubblika. Nitolbu biex aħna naħdmu għall-laqda anke meta f'ċerti affarijiet li forsi naħsbu li huma importanti ma importanti ħafna mhumiex li ma naqblux. Billi ma naqblux fid-dettalji, billi ma naqblux bejnietna huwa sinjal ta' diversità, ta' perspettivi differenti, ta' mod differenti kif naħsbu. Imma dan ma jfissirx li għandna nobodu l-xulxin jew inkella niġġieldu ma' xulxin. Ejjew niftehmu li fuq ċerti affarijiet ma naqblux imma se naħdmu flimkien għal-għenija. Laqda hija don sabiħ li aħna nitolbu fuq is-soċjetajiet kollha tal-bnedmin, bejn il-koppji tagħna, fil-familji tagħna, fuq ix-xogħol, anke fis-soċjetà tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna eħlesejna u għafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik isma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erba kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Se nimmeditaw il-misteri tal-ferħ. Dew il-misteri meta l-Anġlu Gabriel ħabbar l-irsitna Marija li kellha tkun Alla. Missinna li jinti bismawieti ta' ismek tiġi saltnatik ikun tritint kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka jinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka jinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka jinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka jinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka jinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snibanik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka jinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, malik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna li rbi kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw lil Marija li marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li jindi bismawit jitgħaddis ismek tiġi saltinatek ikun itritin kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Imalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, malik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna li rbi kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tielet misterju nimmeditaw it-twelid ta' Ġesu fil-art ta' Betlem. Missinna li jinti bismawiet jitgħaddis ismek tiġi saltinatek, ikun li tritint kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Amen. Snimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intjom, għalik isma tal-btana, dak li twellet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erwi kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fir-raba' serju nimmeditaw lil Sitna Marija u San Giuseppe jippreżentaw lil binhom Ġesu fit-tempju. Missinna li jindi bismawid jitgħaddes ismek tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għanik isma talb tagħna dak li tulet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna li rikollna speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħamis misterju nimmeditaw li sitna Marija u San Giuseppe li tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missinna li jinti bismawieti ta' ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom għalik isma talb tagħna dak li tulet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna li rikollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Inselmu lil Marija, slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana, slima lik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati li teva, lilek nitniedu, aħna li nibqu nolfu fejdana l-wit ta' dmuħ, jagħmel avukata tagħna, daw għalejna dawk għajnej tiegħek tal-ħnina, urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missinna li jindi bismawiet, jitgħaddis ismek tiġi saltnatek ikun nitritin kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Niben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwiet tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrijiet ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibel Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull imma. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-fertana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imliktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qandisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarium Andes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddeja tijak mulej Alla. Nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu itwal għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħna. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. U mqaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ
u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Ignazio Falzon, itlob għalina, Beata Adiotata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tana. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu bil-misteru tal-ġisem u dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħek, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.